Mistieden fuq il-programm NetLive, Heathcliff Farrugia, kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija tal-Lob, tkellem dwar is-sitwazzjoni preżenti fil-qasam tal-gaming f'pajjiżna, fejn waħda mill-isfidi li jibqa' jfaċċja dan is-settur hija l-kirjiet dejjem jolew. Kirjiet ġdiedu dawn ovvjament huwa stat ta' fatt, il-kirjiet ġdiedu, l-kirjiet olew. Aħna l-iktar illi kollna l-iktar illi nisimgħu anke fuq il-kwalità wkoll, għax idu nisma' fajn mela l-kirjiet olew, però l-kwalità tal-kirjiet mhux kullimkien. Heathcliff Farrugia spjega kif dan il-fatt laqat mhux biss il-qasam tal-gaming imma anke oqsma oħra. Kulħadd jaf illi olew il-kirjiet, da ma jaffettwax biss il-gaming, jiġri jaffettwa kull industrija li llum hawn industriji oħrajn li ovvjament jiddependu fuq il-barranin. Ovvjament jiet game, peress li l-gaming industrija kbira allura l-impatt fuqha jinkwetana aktar. Dawn iż-żidiet fil-prezzijiet tal-kirjiet bidlu anke drawwiet tal-kiri fost il-ħaddiema barranin fil-gaming kif min qabel kien jikri appartament talih, issa qed jażel li jikri ma' persuni oħra. Qabel forsi kienu jikru appartament wieħedhom illum din jikruh bejt nej, bejt lieta berba jixxerjaw. Iżda naturalment ħaddiema barranin li qed jiġu bil-familja qed isibuha aktar diffiċli laħqu mal-prezzijiet tal-kiri minkejja li hu fatt magħruf li l-pagi f'dan is-settur huma ġenerużi ferm. X'hekk inti ġejt bil-familja, forsi jkollok it-tfal ukoll. Ovvjament l-appartament qed tikrih waħdek mhux qed ixxerjaħ. Allura bħal dawk iva meta l-kirjiet jolew tkun problema. L-industrija tal-gaming ġiet stabbilita f'pajjiżna lura fil-bidu ta' snin 2000 u minn dakinhar baqa' settur b'saħħtu li jikkontribwixxi b'mod qawwi fl-ekonomija tal-pajjiż. Fl-aħħar xhur kienu bosta tal-kumpaniji li naqsu l-ħaddiema jew irrilokaw għal pajjiż ieħor, dan apparti l-problemi li ġabu magħhom id-diversi stejjer relatati ma' ħasil ta' flus.